Il-Kunsill Malti għall-Arti jistiednek biex inti tagħżel min għandu jingħata l-premju għall-arti fil-kategorija l-għażla tal-pubbliku. Dan tista' tagħmlu billi tidħol fis-sit www.artscouncilmalta.org, tirreġistra d-dettalji tiegħek u tivvota. Jew tista' wkoll iċċempel 2779-0740 u timxi mal-istruzzjonijiet mogħtija. In-nominati għall-premju għall-arti fil-kategorija l-għażla tal-pubbliku huma il-Ftuħ ta' Valletta 2018 ta' Fondazzjoni Valletta 2018. Il-Ħna Mitlufa ta' Teatru Malta. Is-Serra ta' Teatru Malta. Il-Festa l-Kbira ta' Fondazzjoni Valletta 2018. U Skylight tal-MADC. Ir-rebbieħa jitħabbru fis-16 ta' April waqt is-serata ta' premjazzjoni. Premju għall-Arti huwa proġett tal-Kunsill Malti għall-Arti.